Il-programm Kalamita dejjem ilaqqakom ma' aktar persuni biex iwaslunna informazzjoni u flimkien ma' sezzjoni li verament hija l-qalbi għandna lil Matteus Grasso li huwa Fat Loss and Health Coach u allura wasal il-ħin biex aħna nitkellmu ftit żgħira llum fuq il-miżien. Għajdu li l-verità. Titilaw fuq il-miżin, jien nitla kull filgħodu u anke filgħaxija qabel norqod irrid li nitla fuq il-miżin ħanara kif qed nagħlaq il-ġurnata. U importanti iva jew le. Insellimlek Matteus. Sellem lilek, u thank you tal-istudina s-soltu. Ifimni, speċjalment issa li ġejs minn il-miliet, ħafna nies jibdew jitilgħu kważi l-ħin kollu. U nista' nipprepara n-nies bil-lest illi ħajsibu ħafna sorpriżi illi mhux ħajħdu gost bihom. Għaliex? Mhux neċessarjament għax inti ħadd xi naqra deżerta, dik id-deżerta tella 3 kilo, imma għax jekk inti mhux imdorrija tieħu dik id-deżerta, anke minħabba skużi l-kelma imbarazz li fiha, inti hemm ċans kbir li ħatintefaħ, ħatkun bloated jgħidulu minn fuqha u dak ħajder fuq il-miżin ukoll. Għax il-miżin ma jurikx biss inti kemm tlajt xaħam, ħajurik inti kollox. Eżattament. Mela pereżempju jiena kieku kelli xahar twila u għax-xarta, kont nitlef il-weight, imma x'kont nitlef xahar. Imma l-miżin ħajurini li pereżempju jiena ħejt jinnaf 200 gramma xahar ħanivvinta, ġifi x'qed nappella hawnhekk. Ġvisem ta' xar qasir jien. Jekk tixtieq qalbek, imma mbagħad tara kemm hu wert dak il-miżin. Inti tinsiex hemm inti mhux ħatoqgħod tiġri bil-miżin f'idejk. Tidru ara jiena niżel 70 ta' ma tara niżel 69. Da jgħidu jaraw kif tidher, jgħidu tidher tajba tidher le, u dak it-tip ta' affarijiet. Allura dak il-famuż miżin kif qed naraw hemmhekk mhux bil-fors qed jagħtina stampa ċara, anzi fi żmien il-festi ħajagħtina stampa imħawda ħafna. Mela fiex ħin huwa importanti li aħna nitilgħu fuq il-miżin, għax jien jogħġob nitla' fuq il-miżin, għax inżomm kontroll tiegħi nnifsi. Tajba. Mela jiena naf li għandi ċertu weight li ma rridx nitla' iżjed, mela x'nagħmel noqgħod attenta ngħid isma' ħa niċċekkja. Isma' hija din il-ġimgħa tinħoss niżid ftit mela ħa noqgħod attenta din il-ġimgħa iktar dita bilanċjata. U dak ir-raġunament joġobni ħafna. Sfortunatament però mhuwiex l-iktar mezz tajjeb biex niġġudikaw bih. Mela x'inhu pereżempju, m'hawnx bħalek, naraw kważi kollha overweight. Għandek U għamil jgħidha x'inhu jgħidha. Tajjeb, m'hawnx bħalek. Iva, huwa il-muscle, huwa it-toning illi ġiel il dawk in-nies jidhru overweight. Issa nisħajl dik il-mara li qed tarana tgħidilna mela jiena futboler, jew mela jiena rrid li jkolli ġisem ta' raġel, jiena rrid nibqa' mara pulita. U nifhem ħafna. Però still, inti jista' jkun li tkun tisen 60 kilo u tidher imbaċċa, ħanużaw hekk. Jew tkun tisen 60 kilo u pereżempju ffurmata bil-kurvaturi u xorta 60 kilo. X'qed nipprova ngħid illi ma jiddeċidix in-numru ta' fuq il-miżin, però tiġġudika inti l-progress tiegħek l-aħjar naberu mill-ħwejjeġ. Mill-ħwejjeġ mill ħadd induna taf li da qed inħossu naqra iktar lus, taf li da qisu minn hawn qed joqgħod li aħjar, taf li anke qisu hawnhekk ara dak il-ġigil semmu ħafna nies, naqas li ħajjem imbagħad biż-żmien tista' tara anke l-bidliet fil-mera tgħid tas-sewwa u kemm qed jidħol iktar ara fil-mera, pereżempju qabel ma tinħasel jew wara tinħasel. U daw l-affarijiet illi huma ħajjejnu ktara kemm tassew dak il-miżin jista' jkun li qed iħawwad. Għax hawn min jidher totalment differenti hemm u jkun niżel biss madwar 3 kilo żejda. Qarraq bik naħseb il-kelma ta' x'inti ħafna dabdi li ngħidu aħna. Meta inti tibda tagħmel id-dieta, tibda tmur dieta bilanċjata u nagħmlu l-exercise, ħafna drabi ma nibdewx naraw dik il-bidla fuq il-miżin. Ekku. Għax inti tibda tittomja ġismek. Ekku. Qed tibbildi għal-masil. Ħanajdu kif inhi mill-ewwel straight to the point. Meta inti qed tagħmel dieta biss, mela inti kont ikol ċertu ammont u naqqastu. Dak għandek tistenna u tippretendi li tonqos, għax jekk le jew xi ħaġa qed tagħmilha ħażina, jew u kif dejjem suppost nagħmlu nieħdu parir tat-tabib, forsi nagħmlu check-up, ħanraw jekk hemm xi hormones li forsi mhux qed jaħdmu kif suppost. Insemmu aħna forsi thyroid fost l-oħrajn il-famużi. Però jekk inti tara li medikament qiegħda tajba m'hemmx minn daw it-tip ta' issues, mela jista' jkun li jew mhux qed tagħmel affarijiet sew, jew minn għalik li naqqast fil-kwantità, però għax forsi il-ftit li qed tieħu qed jitilgħu. Allura b'dieta iwa suppost dejjem ninżlu. Però x'inhi l-problema ta' meta inti tagħmel dieta biss? Il-problema hija li apparti qed titlef ix-xaħam u l-ilma, aktarx 99% qed tneħħi anke l-muscles. Allura mbagħad x'ħajbda jiġri. Il-ġisem by the way ma tantx għandu bżonnhom il-muscles. Il-muscles aħna għax joġbuna fis-sens li nidru ffurmati, puliti, kemm nisaw kemm irġiel qed nitkellmu. Ma tkunx flebi. Mawx bħalek, però essaġġ m'għandux bżonnhom biex jibqa' ħaj. Allura ġismek ħajħles minnhom malajr għax isma' jdaw essaġġ bihom minn ajrhom xorta jiena. Allura bdieta ħadd tneħħi anka il-muscle tone tiegħek. Allura, x'ħajjiġri mbagħad? Ħandew nidru flebi kif qed tgħid inti, ħanidru iktar qisna max-xejn hawn min jgħidli, naf waħda jien ħej wiċċa kif niżel. Iktar tikmix. Għaliex?
Għax anka fuċ tanna l-muscles jina biex nitħaq bil-muscles qed nitħaq, kieku m'għandix dawn il-muscles ma sax nitħaq. Allura anka l-muscles tal-wiċċ ħajbdew niżlin imbagħad tal-idejn u tas-saqaj, kollox isu bida jiġi isu borza. U dik ma naf l-ebda mara u l-ebda raġel illi jixtieqha. X'qed jagħmel l-exercise? L-exercise qed jgħinna biex il-muscles li għandna inżommuhom waqt illi x-xaħam u l-ilma żejjed ikompli jonqos. Mela aħjar, għax qed nibqa' pulita, mhux qed niddendel, qed nibqa' bil-forma, però baxx se jiġri. Kumparat mad-dieta, jekk id-dieta ħarqit li kollox, ara l-weight kif niżel. Għax kif għedna dak qed jaħraqlek il-muscles, l-ilma u x-xaħam. Però bit-training il-muscles mhux qed jaħraqhom. Allura inti ħatinżel iktar bil-mod jekk Iktar bil-mod, ħatinżel. però qed tidher ħafna ħjar. Mhux hekk. Però mbagħad fejtlu sizes tal-ħwejjeġ, eżempju, xorta jtara ma doffi xorta qed nidħol size 8 jien. Issa size 10. ħansaqsik xi ħaġa oħra, inti bħala fat loss u health coach. Allura tara ħafna persuni, eżattament, meta jkollkom is-sessions, Ejwa. kif taħdmuhom? Tajjeb, mela, waqt is-sessions jintużaw il-muscles kollha tal-ġisem, l-importanti l-aktar. Iġifieri, jekk pereżempju aħna rridu niċċatjaw żaqna, mhux li kemm toqgħod tagħmel l-exercises taż-żaq, mhux vera, anzi, iktar ma tuża muscles kbar fosthom ta' saqajk, Alright. iktar inti ħatejn biex taħraq ix-xaħam illi anka għandek f'żaqek, fil-patata, f'idejk, kullum kien. Għaliex? Għax il-muscles qishom magna kbira, naturalment għax is-saqajn huma kbar. Illi iktar ma tħaddimha, iktar qed tuża petrol. Issa, il-petrol tal-ġisem huwa ix-xaħam li għandna storjat. Prattikament ħażit is-circulation, ħażit il-heartbeat iktar lejn il-muscle. Il-ġisem ħajkun qed jieħu iktar ovvjament minn dak ix-xaħmijiet li aħna nabżhom biex jibda jinħaraq. Nista' mmur lem. Le, ma tistax tmur le, ma bżonnok. Ma mhux bħalek għax spjegazzjoni perfetta. Ħalli kun nistgħu nispjegaw lit telespettaturi kif taħdem. Iġifieri inti tagħmlu daw is-sessions, intom ikolkom grupp ta' nies. Iva. Nisa u irġiel, ovvjament huma mħalti, u tibdew tmexxuhom kif iridu jagħmlu l-exercises. Bla U kemm dubju. ikunu twal il-lezzjonijiet bew wieħed. Tajjeb, mela, l-ideali li sabu jkunu nofsija effettivi. Iġifieri, sabu li min pereżempju jagħmel sija ħin kollu on the go, wara ħadħossok patata. Ejwa, għajjena. Imdewba, għajjena, all right? Waqt, illi nofsija sabu isek inti qabatt il-mobile ma' charger. U allura wara ħassa iktar enerġetika, kun hemm min jgħid li wara sa ħammur naqleb id-dar, jien ħammur naddaf u nagħmel kemm għandi enerġija, kemm jiena hekk pożittiva. U jagħmluha. Sabu wkoll illi hemm importanti kulħadd ikollu gowl, leħe, ġifieri dik issa nitkellmu dal-waqt ukoll. Kemm importanti imma illi anka inti meta tagħmel ċertu exercises ta' nofsija biss flok maddum ħafna, anka wara mhux se jaqbdek ħafna ġuħ. Għamedlek wara session ikobdet nikol kull maw. Fil-verità, b'nofsija training, dak l-aptit jonqos. Qed naqbel miegħek għax daw kollha provajthom fuq it-treadmill. Fissija provajtaw, nofsija ġiri provajtaw ukoll. U naħseb iva qed naqbel miegħek. Naraw l-istampa li jmiss ukoll biex forsi tkellimna dwar. Ekku, dik il-gowl, il-famuża gowl. Ara, hemm biex aħna nimmotivaw ruħna biex nibqgħu għaddejjin, irid ikun hemm skop. Inti ma nsirx tiġi fuq il-programm biex tgħid għax jiena m'għandix nagħmel f'ħajti ħi, m'għandix xogħol tajjeb li naf kemm għandek xogħol u għallaj bil prosit tassew u tgħid ħammur ngħaddisija żmien bil-qiegħda fuq il-putruna, imma il-gowl tiegħek hija li forsi inti tieħu pjaċir titkellem mat-telespettaturi, tieħu pjaċir titkellem mal-preżentatur. L-istamina ta' ġurnata b'saħħit tal-programm. Għandek raġuni għalfejn tagħmilha. Mela aħna u jiena nieħu qata ġieli kun hemm min jgħidli jiena qiegħda għax batni ir-raġel u ngħidli il-persuna diffiċli ħafna biex tinbidel għax jien m'għandha l-ebda skop ħlief li tagħlaq ħalq ir-raġel. U dak maħna ħanaslu. Kien. Kull ħaġa li nagħmlu hija għalina, irid inħossni jien komda bija nnifsi biex ovvjament nista' nipproġetta lili nnifsi aħjar. U jiena komda b'dak li rrid nasal għalih. Għax jiena biex nagħmel xi ħaġa biex nagħlaq ħalq ir-raġel tiegħi. Għax da jista' jkun li f'daqqa waħda folja ma nkunx inqas jiena, ir-raġel jgħidlek, ejja m'għandux igerger mela, ejja mela ħandan. Ġifiri, għax imbagħad waqqaf igerger daqshekk għamil training, sib goal tiegħek personali għax jekk inti għandek raġuni tal-fejn tonqos, naturalment ħad tonqos. Naqbel miegħek perfettament. Jien m'iniex il-persuna li għax ir-raġel jgħid li mur għamel l-exercise ħamur nagħmel. Għandix dubju. Hija xi ħaġa, l-eżerċizzju ma nafx hekk taqbilx miegħi. Itini dak il-ħin li jien niżvoga li jekk pereżempju kellek problemi fuq il-xogħol, inti neħejt dak l-istress. Kont qed nara video kemm ovvjament l-istress jaħdem ħażin fuq il-moħħ. Minħabba li ovvjament l-istress iġiel iktar l-steroids li bdew jintelqu fil-ġisem, allura mhux ser jagħmlilna dak it-tajjeb lil ġisimna. Huwa importanti ħafna, ħafna li ninkludu l-eżerċizzju. Naf, kulħadd jgħid li għandi x'nagħmel, kulħadd għandu x'jagħmel, kulħadd. Jekk insibu dak il-ftit ħin fil-ġurnata biex aħna nqasmuh ukoll l-exercise, intom ħadħossukom aħjar. L-istress tal-ġurnata ħadħossu aħjar. Jekk taħdem għandek bżonnu biex neħi ċertu stress tax-xogħol. Jekk il-ħin kollu d-dar għandek bżonnu biex inti fl-aħħar tal-ġurnata taqta' ftit mid-dar. Dejjem għandek bżonnu.
tisma' daw il-kummenti inti Mattius minn in-nisa? Bla dubju, u għal-grazzja tal-la xinti semmejt anka l-gruppi jem. Kemmi tajba, ġifiri, meta jkollok raġunijiet iktar għalfejn bażikament tiltaqa ma dawn in-nies, mela inti mhux biss tiltaqa bħalma morċi coffee morning, jew inkella mortiħu sigarett, tajjeb, imma iltqajt biex tagħmel l-exercise, mela żied raġuni oħra. Issa kettajt nolqot iktar asafar bl-istess ġebla. Allura bla ma trid jekk tajt jiena qed nonqos, jiena qed niltaqa' ma' sħabi, jiena qed nitkellma wara, jiena qed nitħaq, ara kemm żied raġunijiet għalfejn tmur. U għalhekk iva, naqbel ħafna miegħek illi l-exercises l-ħajar isiru f'ambjent ta' grupp. Fejn hemm laqda, hemm is-saħħa, klab tal-futbol, klab ta' partit, jekk ura Eurovision, dejjem hemm xi ħaġa, hemm hu l-famuż ħin. Jekk għalik oġġett hemm huwa importanti, ħassiblu l-ħin. Jekk le, ħassib skuża biex ma tagħmlux. Dik ikollha. Grazzi lilek Matteus tal-li minn ġimgħa l-oħra dejjem issib il-ħin tiġi hawnhekk, nistennih il-ħin biex tiġi hawnhekk u nqatta' 10 minuti flimkien. Grazzi lilkom ħafna. Grazzi lilek. Naraw xi jmiss fil-programm Kalamita.